it-tlet kotba li huma pubblikati bażikament li huma l-ewwel wieħed l-Anġlu tal-Lament, iż-Żeffina tal-Kerubini u s-Serafina tal-Funtana. Bażikament huma relatati imma mhumiex b'xi ordni partikolari kronoloġiku, ġifieri tista' taqrahom kif trid. Ir-rabta li hemm bejniethom apparti ir-rabta Anġelika hija bażikament il-karattri prinċipali. Allura fl-ewwel ktieb kull m'għandek sentenza waħda biss fejn hemm referenza għal karattru tat-tieni ktieb u bl-istess mod fit-tieni ktieb hemm referenza paragrafu żgħir għal karattru tat-tielet ktieb. Ħaġa oħra li hija li torbothom flimkien bħala karattri huma li t-tlieta li huma jiġu minn xulxin. Imma m'għandekx għalfejn taqra l-ewwel ktieb l-ewwel, tista' taqra tibda mit-tielet ktieb jew mit-tieni ktieb. Imma r-referenza qed hemmhekk għax il-karattri għalkemm jiġu minn xulxin li huma familja waħda, l-istejjer tagħhom huma kompletament differenti u jseħħu f'pajjiżi differenti. Fejn għandek l-ewwel wieħed l-istorja isseħħ ġo l-Portugal, it-tieni wieħed ġo Franza u t-tielet wieħed ġo l-Italja. Inni ħafna snin niktab kotba, ġifieri mhux kotba pubblikati imma kotba plays, poeżiji, kemm bl-Ingliż, kemm bit-Taljan, kemm bil-Franċiż. Dan meta kont għadni sekondarja u mbagħad meta talt l-università wkoll kelli plays li konna bażikament tellajna fil-parroċċa, l-Ħamrun. L-idea tal-ktieb bażikament bdiet minn ktieb li għadu ma ġiex ippubblikat li jismu Skulturi. Warajh ħarġet l-idea li nikteb dal-ktieb fuq din it-tifla, fil-fatt huwa t-tielet ktieb li ġie ppubblikat li jismu Serafina tal-Funtana. Imma mbagħad kelli xiret li din bozza u f'temp ta' ġimgħa ktibt l-ewwel ktieb li ġie ppubblikat bażikament li huwa l-Anġlu tal-Lament. U minn hemmhekk bdejna l-istorja Anġelika, l-istorja fittizja u mhix, u bdiet din il-mixja tal-letteratura biex ngħidlek. Kien imissni għal darba oħra nivvjaġġa minn Malta Lisbona fuq xogħol. U din id-darba vera ma kellix apptita. Biex inkun onest, ix-xogħol inħobbu u l-fatt li mmur bħala rappreżentant ta' pajjiżi f'dawn il-laqgħat itini boost biex inkompli naħdem. Did-darba kienet se tkun diffiċli ħafna lija biex intajra ħsibijieti u l-problemi kollha warajja u niffoka fuq dak li kien ser ikun minn għalija meta nkun hemm. Mela l-ispirazzjoni ġiet l-ewwel ħaġa mill-istorja ta' ħajti. L-istorja tiegħi, l-istorja tal-familja, l-istorja ta' familjari tiegħi, ta' ħbieb tiegħi. Ġifieri meta tkun qed taqra il-kotba b'xi mod hemm referenza reali. Imma mbagħad din ix-xeħta tmur fuq iktar magical realism li huwa stil Sud-Amerikan fejn jidħol l-element b'xi mod jew ieħor tal-element Anġeliku kif qed ngħidu, imma il-karattri b'xi mod intu taqra isiru parti mir-realtà tiegħek. Ir-reazzjoni tan-nies nista' ngħid li għadha għaddejja s'issa. Sa ftit ilu kien hemm anke fuq page partikolari fuq Facebook fejn kien hemm nies li semmew l-Anġlu tal-Lament kemm hu ktieb li jżommu kemm hu sabiħ u kemm iħallik taħseb. Nista' ngħidlek li r-reazzjonijiet kienu varji u raġuni li bażikament il-kotba ma jagħtux konklużjoni waħda, imma tiddeċidi inti x'inhi l-konklużjoni tal-ktieb. Ġarax ma ġarax, min huma il-karattri vera u min mhumiex, l-istorja kif seta' spiċċat. Ġifieri dik bħala kitba jiena nqis li min jaqra l-ktieb huwa intelligenti biżżejjed biex jasal għal konklużjonijiet tiegħu. Reazzjonijiet oħra kienu bażikament l-isbaħ waħda kienet ovvjament meta it-tieni ktieb iż-Żeffina tal-Kerubini ġie nominat ma' l-aqwa 6 kotba ftit ta' żmien ilu fil-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Ġifieri dik kienet
Xi ħaġa li sorprenditni, ferħitni ħafna u vera ħassejtni onorat u humbled ukoll fil-mixja tiegħi tal-kotba. Hi. Jiena James, u naf li jiena daqt imut, għax l-anġli jekk jgħiduli. Jiena kif nimxi bħala persuna, nimxi skont il-muża kreattiva li nkun fiha. Għal min jafni jaf li jiena il-proċess ta' kreattività beda billi bdejt nagħmel il-fjuri u bdejt narma ħtiġijiet, minn hemmhekk imbagħad qlibt għall-karnival u l-aspetti varji kollha fejn jidħol il-karnival u mbagħad minn hemmhekk bdejt ukoll ninvolvi ruħi fejn tidħol l-upcycling, fejn tidħol l-amar, eċetera. U koll fejn tidħol il-kitba, għax barra l-kitba mbagħad hemm elementi oħrajn li fejn jidħlu l-kotba tiegħi dejjem żidt magħhom u hemmhekk nkun nistgħu nitkellmu anke fuq elementi li użajt fejn tidħol il-mużika, fejn jidħol it-teatru, eċetera. Kotba stejjer għandi ħafna, bħalissa qiegħed iktar iffukat fejn jidħol upcycling, x'nistgħu nagħmlu biex insalvaw affarijiet milli jintremew, insebħuhom u nerġgħu nużawhom tuhom ħajja ġdida. Ukoll irrid insib il-ħin. Stejjer għandi ħafna, apparti dawn it-tlet kotba hemm il-ktieb ukoll ta' tfal li jismu Ċisju, il-fenek ta' ċarruta. Nixtieq inkompli kemm fuq l-istejjer ta' Ċisju, nixtieq narhom jieħdu ħajja differenti mhux biss fil-kotba. Imma wkoll fejn jidħlu kotba l-adulti għandi ħafna u ħafna stejjer oħra lesti biex jibdew ikunu miktubin. Imma rridu nsibu l-ħin ovvjament. Xi kultant noħolom li qed nara lil James ħares lejja fit-tarf tas-sodda. Parġu inħajn isem tal-injam, imma ħfif rixa. Xtaqt nirringrazzja l-ewwel u qabel kollox lil-Horizons li bażikament hija l-kumpanija li ħadet ħsieb il-kotba kollha tiegħi. Kemm fejn jidħol editing, fejn tidħol il-printing u kollox. Grazzi ħafna. Nixtieq ningrazzja wkoll lill-familjari tiegħi li issapportjawni ħafna u mhux biss imma wkoll lil dawk in-nies kollha li hemm ħafna nies li ġew involuti fil-proġetti kollha sekondarji li kellhom x'jaqsmu mal-kotba. Insemmu pereżempju Uċuħ l-Inviżibbli, Uċuħ iż-Żaffina, il-launch ta' tielet ktieb, kien hemm ħafna nies involuti u nixtieq ningrazzjahom mill-qalb għax minn hemmhekk il-ħsieb u l-proġetti ħadu l-ħajja u bażikament infirxu man-nies. Grazzi.